Ali Muhammed Ali Alturu ta' 38 sena mill-Libja, resident il-Marsa, nżamm arrestat wara li ħebb għal martu. Il-każ ġara fit-2 ta' Lulju meta allegatament ħebb għal martu okkaġuna la ġrieħi ta' natura gravi. Huwa wieġeb mhux ħati. Bil-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront ta' martu. Vincent Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, wieħed mit-3 persuni akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, kien qal lill-Pulizija li Melvin Theuma kien il-middleman fil-qtil. Dan qalu l-avukat Arthur Azzopardi li kienet jiddefendi lill-Koħħu meta xedt fl-inkjesta pubblika fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Arthur Azzopardi qal li wara li Vince Muscat kien semma lil Melvin Theuma mal-Pulizija, l-aħwa Arthur u George Degiorgio kienu kellmuh u qalulu li jafu li kienet jitkellem mal-Pulizija. Qal li kien hemm xnijat li l-qraba tal-Koħħu kienu se jispiċċaw fil-mira ta' attakk. Fl-2018 huwa kien irċieva theddid li se jinqatel. Tant li kelli kien jingħata fil-ħabs kien beda jiġi ċċekkjat. Azzopardi qal li mal-eks klient tiegħu isem Jorgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, kien issemma fit-8 ta' Settembru 2019. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.